Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Grazzja lilkom Muslim minn Alla Missierna u Sidna Ġesu Kristu. U t-leżis l-lum qegħdin nofru il-Quddisa għar-Roħ Pauline Kumbo. U fil-Vanġelu se niltaqgħu ma' Ġesu li quddiem in-nies u jitħassarhom. Walek biex nitħejju tajjeb bħal dal-misteru li issa qegħdin niċċelebraw, ejjew nitolbu maħfra l-mulej għal dawk id-drabi li fihom inqasni. Int sirt bniedem bħalna u salvajtna, mulej ħnina. Int mittalina fuq is-salib, Kristu ħnina. Int ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħnina. Ħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubitna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ntbat il-libnek il-waħdini fid-dinja biex jeħles lill-bniedem il-jasar ta' dnub. Għatina l-grazzja u l-ħnina u bil-qima kollha qegħdin nistennew minnek ħalli naslu għal premju tal-ħelsin tas-sew. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Poplu ta' Sijon, int li tagħmar f'Ġerusalem, ma tibkix aktar. Il-mulej jeħen għalik mal-ħoss tal-għajta tiegħek, malli jisimek jagħtik widen. Tassew li l-mulej jagħtik ħobs l-imrar u l-ilma tan-niket, iżda ma jinħebix iżjed minnek li mgħallem tiegħek, għajnejk jaraw li mgħallem tiegħek. Min warajk jisimgħu widnejk kliem li jwissik u jgħidlek, dinni triq għaddi minna, sew jekk tikser lejn il-lemin, sew lejn ix-xelluk. U jibgħat ix-xita fuq il-miżruwa tiegħek u l-qam frott l-art ikun bnin u mimli. Dakinhar l-imrieħel tiegħek jiraw fesad kbar. Fir-raba il-gniedes u l-ħmir tax-xogħol jiklu ħalf immellaħ, imderri bil-midra u moddi mill-arbin. U fuq kull muntanja kbira, fuq kull għolja wieqfa, ikun hemm xmajjar ta' ilma fjum il-ħerba l-kbira, fjum it-tiġrif tal-fortizzi. Id-dawl tal-qamar ikun jiddi bħal dawl tax-xemx, u d-dawl tax-xemx jitqawwa 7 darbiet daqs id-dawl ta' 7 ijiem. Dakinhar il-mulej jidew il-ġrieħi tal-poplu tiegħu u jfejja id-benġiel ta' swat tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Sam responsorjali, Alla ġust u il-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Alla ġust u il-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Faħru il-mulej għax tajjeb li tanni lill-Alla tagħna, għax ħelu u xira it-tifħir tiegħu. Jibni l-Ġerusalem il-mulej, jiġma l-imxerdin ta' Iżrael. Nejdu, Alla ġust u il-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. U jfejja qlub maqsuma u jorbot il-ġrieħi tagħhom u jgħod in-numri tal-kwiekeb kollha jsejħilhom bisimhom. Nejdu, Alla ġust u il-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Kbir Sidna il-mulej u ta' qawwa kbira bla tar fid-den tiegħu jerfa' l-imsejknin il-mulej u niżżel sal-art ħżiena. Nejdu, Alla ġust u il-mulej ħenjin dawk li jafdaw fih. Inqumu bil-wieqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej, il-leġislatur tagħna, il-mulej, is-sultan tagħna u li salvana. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelu skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu dar li bliet kollha u l-irħula jgħallem fis-sinagogi, ixandar il-Vanġelu tas-Saltna u fejjaq kull xorta ta' mart u kull min kien nieqes minn saħħtu. Ran nies u tħassarhom għax kienu medija u mitluqa bħal naġ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxiepli tiegħu,
Il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sit il-ħsad jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Sejjaħ lejh 12 il-dixxieplu tiegħu u tawhom is-seta fuq il-spirt il-ħżiena biex ikaċċuhom. U fejqu kull xorta ta' mart u kull min kien nieqes minn saħħtu. U tawhom dawn l-ordnijiet: morru fittxu in-naġi il-mitlufa ta' Iżrael. Intom u sejrin xandru wejdu li s-saltna ta' smewit waslet. Fejqu il-morda, qajmu il-mejtin, fejqu il-lebrużi, keċċu ix-xjaten, bxejn ħattu, bxejn għatu. Il-kelma tal-mulej. Il-Vanġelu tal-lum jurina karatteristika oħra li kellu Ġesu, li aħna wkoll imsejħin nimitaw. Li Ġesu kull fejn kien imur ixandar il-Vanġelu tas-saltna, ifejjaq il-mart u jgħin lil min nieqes minn saħħtu. Dawn huma din waħda mis-sejħat anke tagħna l-insara ta' kull wieħed waħda minna. Bla ma nafu aħna kif inġibu ruħna qegħdin inxandru xi ħaġa. Min qed jarana qed iħares lejna u jista' jew jitgħallem minna jew jieħu skandlu minna kemm minn kliemna, kemm minn emilna u minn ħafna affarijiet oħrajn. Allura l-Vanġelu tal-lum f'din il-mixja tal-Avvent qed ifakkarna f'din ir-responsabilità li għandna, li aħna niftakru li aħna msejħin biex inxandru l-kelma tal-Alla dejjem bi kliemna u b'emilna. U Ġesu imur lil hemm illum jgħid il-ħsad huwa kbir, imma l-ħaddiem huma ftit, itolbu mena l-sit il-ħsad. U x'nitolbuh? Nitolbuh biex is-saltna tiegħu tkun aktar fuq l-ard u biex kull wieħed u waħda minna jagħmel xogħlu. U jekk il-mulej jsejjaħ xi wħud minna għal missjonijiet partikulari, m'hemm bżonn tkun xi saċerdot jew reliġjuż, dawk importanti wkoll. Però hemm ħafna missjonijiet fil-Knisja li aħna imsejħin għalihom. Għalhekk jew illum nitolbu l-mulej. Nitolbu l-mulej jenna biex kull wieħed waħda minna jgħidu iva għal dis-sejħa. Hekk fil-Vanġelu qrajna wkoll sentenza qawwija ħafna Ġesu ra n-nies u tħassarhom. Il-kelma tħassarhom hija għafsa ta' qalb. Alla xi ħares lill-umanità u jara ċerta affarijiet qalbu tingħafas. Għax hu mhux hekk xtaq li l-affarijiet ikunu. U xtaq li ngħixu flimkien f'armonija f'imħabba, ngħinu l-xulxin. U xtaq li l-ġenna tibda minn din l-art u tkompli fl-eternità, ħajja ta' għaqda miegħu. Però mbagħad aħna niġu mqarqa mill-ħażin mill-egoiżmu tagħna, mill-mentalità tad-dinja. Ejjew nitolbu l-mulejjena biex dillena li jixtieq minna nibdew ngħixuha millum. Fiskiet nitolbu fuq dan. Wissa numu bil-wifqa u rresqu talbna il-missierna tas-sema. Tolbuk Missier Ħanin għall-Papa għall-isqifijiet tas-saċerdoti, mod speċjali għas-saċerdoti tad-Djoċesi ta' Għawdex li minn hawn ftit ieħor se jintaqgħu għal mument ta' talb f'dan is-santwarju. Nitolbu. Tolbuk Missier Ħanin għall-mexxejja tal-pajjiżi biex bi kliemhom b'għemilhom bid-deċiżjonijiet tagħhom il-kelma tal-Alla qatt ma tkun infixkla. Nitolbu. Għalina l-kol Missier Ħanin biex meta inti ssejħilna narfu l-vuċi tiegħek minn vuċijiet oħrajn u narfu nagħmlu b'kuraġġ dak li inti tlobna. Nitolbu. Irresqulek Missier Ħanin ukoll il-Pellegrini College jżuru dan is-santwarju u l-Pellegrini isegwuna permezz tal-internet. Kun int magħhom u isma' t-talba tagħhom. Nitolbu. U issa fiskiet jew resqu talbina il-missierna tas-sema. Nitolbu dan kollu
بكريستو سيدنا. Bireket mulija tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ikel tar-ruħ. Imbierek int mulija tal-ħolqien kollox fit-tjubitek tajtna l-inbid li qegħdin nofrulek. Frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbuhu tibi s-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Tiġi tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li ma noqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded fil-misteru qaddis li waqqaft u bil-qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna. Bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem kullimkien irraddulek ħajr bi Kristu Sidna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna triq ta' salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-djar il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nitennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli matroni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċ tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Għaddis, għaddis, għaddis tal-eżerċti. Is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fl-ola tas-smewiet. Għaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxibli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalġ reġrat il-ħajr tal id-dixxibli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalġ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħu. Danu il-misteru tal-fidi. Għawmin tijek, nistennew sama tiġi fil-glorja. Għalek aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kaġ tas-salvazzjoni, u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqdu. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, li jina nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaq fl-imħabba
flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar f'Polin, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lilna lkoll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, żewġa Ġuseppi l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Immexxija mill-istess Spiritu li mexxa lil Ġesu, ejjew nitolbu t-talba li hu stess għallimna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru il-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-lejna u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim nagħtikom islim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li intrid fija, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf tal-Alla, bibiet tad-dinja ħenna rina. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu.
nitolbu mulej il-ħdina tiegħek biex bdejn l-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.